Huma 136 il-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna li ġew irreġistrati bejn il-ġimgħa u s-sibt. Din iċ-ċifra ittella għal 17,721 in-numru totali ta' persuni li ħadu l-virus f'Malta mill-bidu tal-firxa tal-pandemija fil-Gżejjer Maltin. Fl-istess perjodu fiequ 149 persuna biex issa huma 14,775 dawk il-persuni illi fiequ. Dan kollu tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa fejn tħabbar ukoll illi fl-aħħar sigħat pajjiżna reġistra fatalità oħra, raġel ta' 85 sena illi tilef ħajtu fl-isptar Mater Dei. L-ammont totali ta' vittmi tal-COVID-19 f'pajjiżna issa żdiedu għal 265, 17 il-fatalità fl-aħħar 8 ijiem. Bekk il-każi attivi se ammontaw għal 2681. Fl-istess waqt matul il-jum tal-ġimgħa ingħataw 1142 vaċċin. 451 jingħataw it-tieni doża. Waqt il-konferenza tal-aħbarijiet tal-ġimgħa s-Superintendent tas-Saħħa Pubblika Xarmejn Gawċi appellat lil pubbliku biex jibqa' josserva l-miżuri ta' mitigazzjoni ħalli nrażnu l-każi ġodda tal-pandemija b'appell ukoll anke lil dawk il-persuni li rċevew it-tieni doża tat-tilqima. Avolja għaddejn bit-tilqim, anka dawk in-nies li diġà tlaqmu, anka dawk in-nies li diġà wkoll ħadu t-tieni doża, importanti nibqgħu nsegwu l-miżuri. Dan għamlitha ċara ħafna l-koll laqda dinja tas-saħħa u anka l-kumpaniji stess ukoll jagħmluha ċara li rridu nibqgħu għalissa għaddejjin b'dawn il-miżuri. Francesco Catania, Net News.